Wara li jawissu sellem is-sajf meteoroloġiku bix-xita u s-sajjetti, ix-xahar ta' Settembru laqa l-ħarifa b'temp iżjed ċott u sħun minn norma klimatika. Fil-fatt matul ix-xahar li għadda l-Uffiċċju Meteoroloġiku kejjel biss 37.8 mm tax-xita, jiġifieri 21 mm inqas minn normal. Stqarrija tal-Uffiċċju Meteoroloġiku spjegat li 23 ta' Settembru kien l-aktar jum imxarrab meta fi ftit sigħat tkejlu 11.8 mm tax-xita. Fl-istess jum kien l-aktar wieħed imdallam tax-xahar, bl-osservaturi tat-temp ikejlu anqas minn siegħa waħda ta' xemx. Minkejja xi ftit xita lemmu l-hawn l-ebda maltempata bis-sajjetti ma laqtet il-Gżejjer Maltin f'Settembru u dan meta l-medja tax-xahar is-soltu tkun ta' 4 maltempati. Il-temperatura medja matul ix-xahar li għadda kienet ta' 25.5 gradi Celsius, jiġifieri ftit ogħla minn norma klimatika għal Settembru. Il-ħames jum tax-xahar kien l-aktar wieħed sħun hekk kif it-temperatura baqgħet tiela sa 34.2 gradi Celsius fil-waqt li l-inqas temperatura tkejlet fil-15 ta' Settembru meta niżlet sa 18.1 gradi Celsius. Intant kollox jindika li fit-tmiem il-ġimgħa se nduqu xi ftit ta' xita u maltemp tant illi fil-weekend se nesperjenzaw temp gris u rieħ li laħħaq forza 6. Minkejja dan it-temperaturi mhux se jinżlu xi ħafna u se jibqgħu qrib l-20 grad.